Kien hemm ġurnal lokali fejn irrapporta illi kien hemm sindku fil-kju tal-Gozo Channel u dina il-kummissarju ta' ordni xi ħadd mill-pulizija biex titqabbes il-kjub. Dan huwa veru, kummissarju? Iva. Għal min ma jafx dik hija prerogattiva tal-pulizija illi tmexxi b'kull mod illi taħseb illi hemm bżonn it-traffiku. Kien hemm bżonn attwali illi s-sinjorina iva, mhux miżewġa, kellha titla' fuq il-vapur mal-ewwel waħda li kien hemm. Kien hemm ċirkostanzi partikolari. Irċevejt telefonata kont qiegħed il-qorti fil-fatt fit-tlieta u nofs dak il-Prim Ministru. Qalbi għamlettik, qed x'għamilt issa, għamilt xi waħda minn tiegħi magħruf biżżejjed biex inkun kontroversjali f'ċerti sitwazzjonijiet qed hawnni ġejja. Sibtu għand il-Prim Ministru nofs il-kabinett, diskussjoni, deru li ma kienx deċiża, kien hemm mistoqsijiet li saru, iċċaraw dak li kellu jiġi ċċarat. Ftit wara ingħatat l-aħbar li jekk titissir kummissarju fidejk. Kien hemm intenzjonijiet politiċi, kien hemm min moġbitu xi sitwazzjoni, kien hemm anke lejra ta' ċertu caterers illi raw illi ċertu xogħol se jittieħdilhom.